L-ewwel mistoqsija tiegħi biex forsi fuq fil-qasir tispjega li ftit x'inhu lan ta' din ir-riżoluzzjoni li tkunu qegħdin tapprovaw fil-Parlament Ewropew il-ġimgħa d-dieħla. Din hija riżoluzzjoni dwar kif l-Unjoni Ewropea tista' tiffaċilita l-ħajja ta' persuni b'diżabilità. Kif l-Unjoni Ewropea verament tista' tagħmel differenza fil-ħajja ta' persuni u tal-familja tagħhom u dan huwa metodu ta' pereżempju kif l-Unjoni Ewropea tista' tiffinanzja aktar proġetti, kif tista' tagħmel parteċipazzjoni fil-programmi ta' mobilità, kif anka tista' timbotta wkoll l-istati membri biex jagħtu aktar assistenza soċjali lil dawn il-familji ħalli dejjem ngħinuhom jelbu d-diffikultajiet u l-ostakli li jsibu. Inti kont parti wkoll u parti minn kumitat illi kontu qegħdin tħejju din ir-riżoluzzjoni. X'kien il-kontribut tiegħek forsi tista' telenka wħud manka mill-emendi illi proponejt inti u li ġew aċċettati u li għandhom impatt qawwi fuq din ir-riżoluzzjoni? Iva, jiena kont ir-rapporter tal-IPP fil-Kumitat tal-Kult, ġifieri Kultura, Edukazzjoni u Żgħażagħ, u hemmhekk jiena f'dik ir-rwol preżentajt ruxmat emendi, ma fost dawk l-emendi kien hemm l-emenda sabiex nassiguraw illi persuni b'diżabilità ikollhom aċċess ħieħ għall-oġġetti kulturali, ġifieri anka għall-kodba, anka għall-internet u sabiex dejjem ikollna iżjed għodda diġitali illi tista' tiffaċilita l-inklużjoni ta' persuni b'diżabilità. Iffukajt ukoll fuq l-edukazzjoni, fil-fatt kien hemm ħafna enfasi fuq l-edukazzjoni u għatem f'din ir-riżoluzzjoni fosthom sabiex is-sistema edukattiva ma twaħħalx tabelli, ma tagħmilx labeling tal-istudenti, imma anka ressaqt emenda sabiex l-Unjoni Ewropea tkun li tiffaċilita aktar training għall-allima tagħna, għall-LSAs, għall-carers, għal kull min fis-sistema edukattiva tal-istati membri ikun jeħtieġ aktar taħriġ sabiex hu jħossu komdu jeżerċita l-professjoni ta' edukatur ma' tfal b'diżabilità u anka bekk tfal li kollhom servizz dejjem aktar aħjar. Emendi oħra kienu dwar il-copyright li huma emendi li jiffaċilita aċċess anki għal mezzi ta' qari, anki għal mezzi audiovisivi għal persuni b'diżabilità u anka emendi sabiex min jingħata residenza tiegħu min hu persuna b'diżabilità u jixtieq jgħix fil-komunità, allura hemmhekk inkunu nistgħu niffinanzjaw anka proġetti sabiex il-persuna tkun verament tista' tgħix f'residenza mal-komunità u mhux nagħmlu biex ngħidlek komunità żgħira ta' persuni b'diżabilità u nagħlquhom għalihom infushom, imma dejjem ninkluduhom aħjar fis-soċjetà. U fl-aħħar nett wara anke r-riżultat ta' Brexit fejn kien hemm bżonn aktar ta' komunikazzjoni maċ-ċittadin, x'inhu allura l-importanza li miżuri bħal dawn li huma fl-interess taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea jiġu komunikati anke minnkom stess anke bħala MEPs fl-aħħar mill-aħħar? Fil-verità kif qed tgħid inti din hija waħda mill-reżoluzzjonijiet, waħda mill-ħafna reżoluzzjonijiet illi turi li l-Unjoni Ewropea tista' tagħmel effett, anzi taħdem biex tagħmel effett fil-ħajja ta' kuljum tal-ċittadini Maltin, Awċin u Ewropej. Din hija kif l-Unjoni Ewropea taf tkun soċjali. Meta ngħidu taf tkun soċjali, ġifieri taf tifhem u tgħader l-isfidi ta' kuljum taċ-ċittadini tagħha u tipprova wkoll tagħmel miżuri biex tirrispondi għalihom. Sfortunatament ħafna drabi jinstema' aktar fuq miżuri ekonomiċi, mhux għax mhumiex importanti, imma fuq dawn il-miżuri soċjali ħafna drabi ma nisimgħux. U għalhekk nirringrazzja wkoll l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta li qed jagħtina din l-opportunità illi anka nitħattu ma' ġurnalisti u anka waslu l-messaġġ ta' x'qed tagħmel anka aħna x'qed nagħmlu bħala membri tal-Parlament Ewropew għall ħajja ta' kuljum taċ-ċittadini tagħna.